kemm żgħir fid-daqs u l-kotra qatt ma beża mid-destin. Il-ħiliet li dejjem żejnu lil Maltin u lil Lawċin. Dawna jismu, dawna nsinu li jagħmluna wisq burin. Dilqa kbira għax Maltija tħabbat bil-kuraġġ ta' sur. Taf tkun ibsa għal ġidda ġenza, taf tkun żgħira daqs ta' sfur. Dilqa kbira kemm natbaqbaq biex niftaħru li Maltin. Dinjità il-fuq wiċċna nollu maħniex għamil barranin. Il-kisbiet ta' din l-artana ħedimna lihom intu jien. Qatt li nafu li xi drabi ma naqblux il-kol flimkien. U kull meta l-pajjiż sejħilna dejjem sabna saru kbar. Jiena għadna għall-okkażjoni brida soda daqs l-azzar. Dilqa kbira kemm natbaqbaq biex niftaħru li Maltin. Dinjità il-fuq wiċċna nollu maħniex għamil barranin. Min dejjem qalbna tajba aħna poplu jabiħen. U kull min rifes fuq xtutna min qalbna tajnih kien. Dilqa kbira għax Maltija tħabbat bil-kuraġġ ta' sur. Taf tkun ibsa għal ġidda ġenza, taf tkun żgħira daqs ta' sfur. Dilqa kbira kemm natbaqbaq biex niftaħru li Maltin. Dinjità il-fuq wiċċna nollu maħniex għamil Naqakom lura t-tieni parti tal-programm għal Frisk u qabel ma morna propju għal riklami rajna l-Marilena kienet tkanta kanzunetta pjaċina nisimak tkanta bil-Malti. Iva. L-għanet grazzi tal-istedina u Grazzi li l-ek li ġejta hawnhekk u ġi Janis il-boyfriend dina fil-bidu tal-programm għadna tal-li ħajkun hawn il-boyfriend tiegħek. Fakkarni x'kien jisimha Mela, din l-kanzunetta il-kanzunetta hija waħda verament tal-qalbi, jisimha Dil qalb kbira, kienet f'wieħed mill-konkors Indipendenza. Toġobni ħafna għaliex bil-sinna Malti u wkoll tikkaratteristika ħafna il-qalb Maltija, għaliex il-qalb Maltija fl-aħħar mill-aħħar hija qalb kbira ħafna u għalhekk neħu pjaċir ħafna ninterpreta. Jiena nieħu pjaċir nisimgħu minn ħina li ħor kanzunetti Maltin għaliex speċjalment minn xi ħadd li għadu żagħżugħ għaliex issu xi kultant il-lingwa Maltija nifhem tali li l-lingwa Ingliża hija iktar popolari u forsi iktar faċli anke biex tiktibha. Però l-lingwa Maltija xorta fiha s-sabiħ tagħha. Ġifieri pjaċir kemm jista' jkun kanta u tisma' kanzunetti bil-Malti. Janis, kif inti? Tajjeb ħafna. Jiena saqsejtek kemm il-konflim, kienet li 4 snin u għanna għena fegen imma kważi 4 snin. Kważi 4 snin, jiena 4 snin. Taqta ftit. Daqxej, u break kultantin għaliex għandha ħajja impenjattiva ħafna li ma nafx qed niċċajta. Forsi bqa' sena jekk taqta kollox. Naħseb sakemm immaturajna. Għax it-tnejn li intom għadkom żgħar, jiġifieri ħajkolli nsaqsik l-età tagħha, imma sakemm immatura. Naqbel jien, taf li ġuventur vera jdumu biex jimmatura. Naf, tuħsi. Ilhom il-birthday tiegħi 25 jiġifieri. Auguri, L-birthday tajani. auguri, happy birthday, pero
3 ilu, l-lum 28 għanna ta' Lulju, 3 ilu kellek il-birthday, ma najdu l-ek happy birthday, għana ċillum Għandek il-ħamis. Ġifiri issa tidu t-ċelebraw, jew jekk ma ċelebrajtu għandek il-weekend ġej u kol tkun. Fil-weekend namlu ċelebrazzjoni zaħira bejn tal-familja u dak l-importanti. Mux inti. Mux intima jew romantika. Le, jien vera minix. Zero. Pero, Zero. Tistennix Le. le, pero biex nkun għadna kollox, jgħan suwa tewmi. Allura nkun tosta jek kienu nieħdu għalija fil-birthday tijaw. Xie tuħut nej, ġifiri? Le, ġbin ħalli għawdiħu kol maħu. Miri. Għana, ġat li tawmi. Normalment għajdu għed bizzejiet, 2 iż-żejiet li taħjar mijiet, ek jgħajdu. No, bejs li għandu ħuħtewmi kollom il-birthday. Una fajf flimkien, dejjem namlu ħaġa familja siħa kollha. Mux mal-girlfriend. Isma li namlu biex nsiru nafu ħafna drabi il-personalitajt tagħna u dan. Nistidnu li l-Marilena toħroġ barra mill-studio ħansaqsik 7 domandi fuqa. Tox tinkwetek ma tkunx taf, ġviri ġili kena u tifla ma jkunux jafu. U ma domandi ġenerali, jek tkun tafa ħafna, taf tirrispondi ħafna minnom tajbin. Bat la darba tiġi l-ura Marilena naraw kemm minnom. Niprofaw, da programma jkunx kaġuni ta' brega buħra. Ta' brega buħra, u lej, għandek il-birthday le. Dak eksi. Fikax ċempi li nħorġu waħda fl-imkien. Mela, ħan istidnek Marilena biex toħroġ għaxej mill-studio, ħat toħroġ barra mill-studio u le bażiċi taf tkun tafu. Kasit faħħom ma jisa, għajom u ċansis li l-ġiba tajba. Ma jisalo. Naqfer basi. U Marina inserta tejt ħafna. Ġina xiele. Sma diffiċli tkun taħdem fl-entertainment. Iva, t-toħroġ barra mill-bil? Diffiċli tkun taħdem fl-entertainment tkunx paċ ħafna. Immaġa, kukun jimman paċ. Kif selam. Kem paċ paċ, so ejn fuq. Mela, ta' fadda ta' t-twelit, il-birthday ta' Marilena. 20 Oktober 1991. Oktober 91. Xinu l-kulur favorit ta' Marilena? Bħala l-bis, is-swed. Imma kaler, pinkish, baby pink. Baby pink. Bid-dettal. Għax palissa din fazi li nitkellmu fuq kuluri. Fuq il-kuluri, ok. Xi kelma tħobbx? Mela għajt maħħax xejn. Ma għanet tħobb. Kienet tajt li ma tħobb xejn. Kienet tajlek li ma tħobb xejn? Kien naftet. Mbad biex nintroduċi għak ma zgur ma tħobbx seafood. Il-ħut. Kull tip imma jew per eżempju daw sushi. Sushi, ok. Sushi tħobbu ġivi l-ħut nej orrajt, imma l-ħut ħut. Imma seafood specialment u crabs u U li mu l-ikkel issa bil-maqlub, li mu l-ikkel l-iktar favorit taħħa? Bil-fazijiet, palissa qabdet mal-Indien. Imma bil-fazijiet, ma sax tgħid, so that. Imma bħalissa. Minti taf l-nisa għaddu minn daw il-fazijiet, li ġili nkunu ħabbu ħaġa, mbagħad ħobbu. Fazijiet kemm trid. Normali. Li mu l-iktar pajjiż li tħobb tmur fih għal-vaganza, Marilena? Li mu l-fazi li għadda bħalissa? Bħalissa l-fazi teqret fuq il-Greċja, biex fuq il-Greċja. Għadkom għammortux il-Greċja, morru fuħda mill-islands li jem? Kull jum kun ix-xogħol tibat li xi ritra. Ara kemm sabiħ iju. Mhux da sajfa naqbżuha, okej. Min sajdilek għax ma tħobbx is-siefer, jorġa' xejn. Aħna nħobbu nsifru spiss. Imma din fażi ta' tfaddil. Ok, il-fażi xejn problematika finanzjarja. Għet ikun kif. Fem fazi ta' ħajjis fuq għad mbavon nisab il-qoddim għallura ta' kif. Ok, tu da' spiċċu dar, jow da' fajt. Għattu toqda xie pass l-ura. Imma ħana spiċċu għamur għreċ għabri għaddi sajf. Oh, mela. Derrata. Mela. Ta' stampa kol-jum u tfakri qabel torqot kif tqum. U hemm xi island li tippreferi? Ne, dak id-dettal ma tidħolx fih, ġastet mor Greċ. Ġastet mor Greċ, ok. Kieku tispiċċa waħedha fuq gżira, lim taħseb u dak l-oġġett li tkun tixtieq li jkollha magħha? Jiena ma noċ. Xinu? Jiena le. Li, oġġett. Jekk inti tikklassifika ruħek bħala oġġett? Le. Nsemmuk, imma. Il-mobile żgur. Mobile, wieħed oġġett wieħed. Di taf kemm isemmuha, però ma ġenerali ħadd ikun fuq island waħdu jkollu l-mobile. Kieku jew ktiet ma nilena diku, żgur. Kien nagħmlu lektu. Suppost waħda qed issemmi. Li ma Iktib? Li ma hu l-attur jew attriċi jew kantant jew kantanta celebrity favorita Marilena? Marilyn Monroe. Il-look tagħha hemm qiegħda. Dik il-fażi palissa. Di naħseb jien ħataqbad miegħek fuqha. Li mill-iktar diska favorita tagħha?
Kanzunetta. Li mill-fażi li għaddejja minna bħalissa. Fever. Fever. Il-ġilat, il-flavor tal-ġilat, it-toma favorit tagħha. Ma tħobbx il-ġilat. Yogurt. Yogurt. Le jsob. Ma nistax ngħidha dejjem ma tħobb il-ġelatin. Kieku kellek bidda xi ħaġa f'Marilena, xi tkun? Li ma tħassarx kull sitt mela. Il-panic. Tippanik, ja? Anzjuż ħafna ma nipparla. Vera, sabira ma kellix impressjoni tagħha. Kulħadd hekk. Insomma, kulħadd ikoll maxi hekk. Imbagħad kif Hemm inti żomm daqsxejn, inti pereżempju tkun ma qabel xi performance wax tkun daqsxejn ħassil tgħidli għax tippanik, ja? Għax bika ngħidlek hello. Le ma nkunu minn Kollox tiħassil ja ftitek, tinkwieta u tippanik. ħessil. Sakemm naslu x'imkien jew xi wara dejjem bil-ħessil. Imbagħad kif naslu sorry ta' ma taf kif. U x'inhi li sbaħ ħaġa l-iktar ħaġa ta' preġu li taraf Marilena? Qalb tajba l-volontarjat tagħha, that's something. Hekk tħobb tgħin ħafna n-nies u she goes at the end of the world biex tgħin in-nies. Tu pjaċir tara tgħin lin-nies. Għax mhux I mean, minn kollax forsi ssib nejn li ta' ħafna jien l-volontarjat u mill-ħin tagħna stess. Hemm xi imma volontarjat xi għada partikolari li Involuta ħafna fid-Dr. Clown. Għax ma Dr. Clown, xi 2 years ago, il-Dr. Clown u every 4th week mu smurem. clowning u tagħmel ħafna xogħol ta' PR u tuħ mill-ħin tagħna, I mean it's for a good cause, n-support jaħħal volontarjat. Kieku tirbaħ il-lotterija, x'taħseb li tkun l-ewwel ħaġa li tixtri? Marilena, mhux int. Id-dar li ħandix. Id-dar. Ejja, żgur. Dik il-fażli bħalissa. Qegħdin iġġemmaw biex eventwalment ixxu d-dar u tibdew taraw id-djar li hawn disponibbli Malta. Għaddejt minna u ma ġeġġa nagħti minna. Tobbhom l-annimali Marilena? Iva ħafna. U xi tħobb l-iktar bħala annimal? Konna jgħidlek li mu l-iktar annimal favorit tagħha. Sejt nejn. Suppost tajt wieħed, ma kollox ngħid tajt. Tates għanna, tates Tates. u żwieme. Tħobb iż-żwiemel? Għax annimali ta' ċik u nice. Jekk id-dar tkun qed tieħu n-nar, x'inhu dak l-oġġett li żgur tipprova ssalva? Ritratt tan-nana tagħha. Ritratt ta' nana tagħha. Yes. Għandna wieħed fil-kamra ma ġebi sodda. Hija tal-qalba ħafna. U jekk naddi meħdeħ pasmat ġelu kol tgħid li ara twaqqgħu so dak żgur. Mela nistiednu l-Marilena terġa' tidħol magħna fl-istudio hawnhekk. Kollha tajthom ta' żgur. Kemm hu konvint, Kien erba' risposti ħelwin imma. Skont kif tħares leha, kien ħafna affarijiet li jafhom. Ikkonkludejna li Marilena bħal kull marra oħra tgħaddi minn ħafna fażijiet. Ovvju. Naħseb qiegħda fil-jeans tagħna. Mela, l-ewwel saqsejni jekk jafx meta għandek il-birthday, meta id-data ta' twelid tiegħek għalilna 20 October. 91. Eżatt, 91. Suppost ngħidu leta, ma aħna ngħidu. L-lejn. X'inhu l-kulur favorit tiegħek? Baby pink. Baby pink, fil-fatt tatlu qed tispeċifika li però kieku kellna nsemmu fil-ħwejjex tħobb tilbes l-iswed. Iva, veru. Imma l-baby pink huwa l-kulur favorit. Xi kell ma tħobbx? Laħa ma tantx huwa favorit u l-frott tal-baħar għax ma jaqbilx ħafna miegħi. U qalilna seafood. Laħa ma semmiex. Li ma hu l-ikel favorit tiegħek? Indian. Indian. Jekk insaqsulek il-ġimgħa d-dieħla taħseb nistaqs trispondina l-istess. L-iktar pajjiż li tħobb li tixtieq jew tħobb tmur fih għall-vaganza. Vaganza xi Greċja hekk. Kaxxun. Għax sabiħa kif wasal għalihom, pero tittala il-proċess li għadda minnu biex għalina l-Greċja. Apparentament inti tibgħat xi żewġ ritratti fejn tixtieq tmur. Mhux għax mort, ma tixtieq tmur hemm. U qed iħoss li qabel ma jispiċċa s-sajf mhux problem. Hemm xi island, nistaqsejtu kemm xi island partikolari tal-Greċja tixtieq tmur fiha. Jew Santorini, jew. Inti issa qed tissegwi ħafna Facebook tara n-nies imorru qed titħajjar. Dik ħajjer. Ux, għandkom ixxi fuq dik. Nitħajjar ħafna. Tajjeb, qasejrek. Mela, kieku tispiċċa fuq gżira waħdek. Okay. X'inhu dak l-oġġett li tażel li tuħu miegħek? Naħseb wieħed mill-affarijiet li nieħu miegħi
Iġviri nispiċċa waħdi għax nixtieq nkun hemm waħdi. Għax ipoġġu fuq island waħda, kun jgħidulek issa tista' tagħżel oġġett wieħed, x'għażel. Nasem nieħu wieħed mill-kodba li nħobb naqra. U qalilna l-mobile u mbagħad qalilna ktieb. Jew Taqra eżempju ħafna. The Secret, jew il-ktib li għandi tal-Papa li għandu talim ħafna tal-Papa li huwa utli ħafna nħossu jiena l-ħajja. Ktieb, tajjeb. Li ma hu jew i dik l-attura, attriċi jew kantanti jew kantanta favorita tiegħek? Marilyn Monroe. Dija fazgul. Marilyn, ma jiena tlu anke mill-look tiegħek ukoll. Għax wisq Tiġbed inħobba. ħafna liha, ġifieri il-look turik. Li mill-iktar diska favorita tiegħek? Fever. Probabli ġinkun spiċċajt ħatlu rasu bija. Għax ma t-tġibba song nizla fuq il-mobile. Fint fil-karozza, loop, on and on. Għarrazik, Bil-fors dik il-fazi bħalis. Kull artist, kull Dik kantant. tal-fazi oġbitni, Kull artist, kull kantant l-għandu fin fil-rekordjata, jgħed fil-mobile taħħa, verżjoni. Nisimawa, ħin kollu. Ok. Li mu il-flavor, it-toma tal-ġelat li tħobb? Yogurt. Kiku tista, ġviri kiku Janis, tista jbiddel xi ħaġa fik, x'taħseb li jbiddel? Fija l-ansjetà. Li tippanikja ħafna. Żgur li nbiddilha. Jien ma kontx nieħu impressjoni tiegħek, ġviri nafek żgħira ħafna. Saqsejtu jekk hux qed tirreferi għal dak l-ansjetà u dak il-panik li jkollok qabel ma tagħti xi performance jew hekk. Le, mhux dak. Imma għalli li anke nkunu sejrin x'imkien, teħessi li ħafna. Mux, pero naħseb tkun xaġa li ma tantx tista' tispjega għaliex peress li inti tkun jiena li maġġorta ma rdejaqx ngħidha li mbagħad bl-ansjetà u l-panic attacks. Però grazzi għal ħafna nies li jenuni u kif ukoll għall-counseling tallimt kif nikkontrolla u nikkumbattija, però sfortunatament tispiċċa mhux taffettwa ħajtek biss, sta ħajtek ta' dawk li huma close tiegħek u ma tħux pjaċir inti ovvjament. Però jkun hemm każijiet u li mnalla dak il-persuna li jkun miegħek jew il-ġenituri ikunu jafu li inti tbagħti b'dik il-ħaġa għaliex eżempju jekk inkun ma Janis nkunu risqin li crowd magħluqa, Janis jaf li ma nistax nidħol fiha. Għax iddejja. Għaliex probabbli naqta nifsi jew jaf li. Mela mnalla dejjem tkun fuq il-palek inti u mhux fl-udjenza, xi kollok Naħseb problem. Kollok problem. L-isbaħ ħaġa li Janis jara fik, ġuri ħaġa ta' preġu. Naħseb il-qalb tajba forsi. Il-qalb tajba l-volontarjat għallina ħafna tejn ħafna ta' Dr. Clown. Kieku terbaħ l-lotterija, xi tkun l-ewwel ħaġa li tixtri? Naħseb id-dream home. Għal dik Għal fażi oħra li għaddejjim. Għaddejjem minna, allura il-Greċja naħseb li tinsija daqsxejn, eh? Iwa kien jgħid li jinkollu. Insomma, Jaw ftemtu intom. Le, jina għaddi għamil l-istess domandi lilu, ġi. Li mu dak l-annimal l-iktar favorit tijak? Iż-żiemel. U għalli l-tates, pero semmija. U ħajmerika, u għawnek ħajmerika, tijallek l-tates. Jekk id-dar tkun qed tieħu n-nar, x'inhu l-oġġett li żgur tipprova s-salva? Naħseb il-ritratt li għandi tiegħi man-nanna tiegħi, għaliex dak żgur mhux ħansibu mkien. Fattu għalinna anki jekk jaddi daqxejn maġġel, meħdeħ, tajlu. Għatattent. Ma tafx għandek tagħmel biex tippreveni, ġivi dak tista' tissejvjaħ, tuħu ritratti ħorha li jkun issejvjat, just in case jiġi xi ħaġa, ir-ritratt għandna jibqa' Jella d-dar ma taqbadx ovvjament. Le għaddi. Jekk is-ser marrena taqbad żgur, ma dik fażi oħra. Ma tafx is-sajjer. Le. Diżastru. Biex sajret li breakfast darba fil-4 snin daħlet fuq Google. Tajjeb. Jina ma jtħaqx bi għammek, għax jina minix ħafna ħjar. Għamaru għal-riċetta. Daw ma riċetti isma vera, interessanti ħafna, għalix vera huma sempliċi. Tivvinta li. Li zom, inti naħseb bħali ma tixtieqx titgħallem is-sajja, riġwina jidilhom ma tippruvaw jgħalmuni. Il-problema mhux apparti li ma nafx, ma nixtieqx inkun naf. Interessa ruħek. ħanaraw din ir-riċetta huma sempliċi ħafna għal-barbecue, speċjalment da żminijiet. L-ewwel bdejna nippreparaw għall-lonq tal-majja, issa ovvjament wasal il-ħin li naraw isir lonq tal-majja. Naraw flimkien il-filmat.